Apparat avvanzat se jintuża t-taħriġ tal-operaturi tal-excavators u inġenji meqjusa bħala makkinarju tqil, il-heavy machinery, fl-iskavar. Is-simulator li se jkun fl-Educational Hub tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-kostruzzjoni, Jonathan Attard, huwa qal li dan is-simulator huwa parti mill-isforzi kontinwi tal-Gvern biex ikompli jolli l-livelli tal-standards, is-sigurtà u l-professjonalità fis-settur tal-kostruzzjoni. Is-simulator joffri taħriġ realistiku lill-operaturi ta' skavar u makkinarju tqil permezz ta' simulazzjoni ta' xenarji reali ta' xogħol fuq siti ta' kostruzzjoni. Is-settur il-bżonn x'hemm bżonn bħala xogħol ta' skavar. Is-settur fejn sejjer u eventwalment in-nies li qed joperaw fis-settur tal-iskavar. Il-kap eżekuttiv tal-BCA, il-Perit Rodrik Bonnici, kompla jispjega li d-diskussjonijiet biex inġib dan is-simulator ilhom għaddejjin diversi xhur u ġew evalwati kumpaniji varji fl-industrija għabbażi tal-kriterji relatati mal-ħidma tal-operaturi tal-iskavar. Inna xhur niddiskutu ma' stakeholders differenti. Fil-fatt rajna wkoll x'tip ta' makkinarju jintużaw Malta u eventwalment illum il-ġurnata qed ninawguraw is-simulator biex jirrifletti s-settur ta' barra. Is-sit tal-kumpanija Sanlab, Evren Emre, għal li d-diskussjonijiet kontinwi waslu għal kollaborazzjoni eqreb bejn Malta u t-Turkija. And I think we will invest in more with our technologies to ensure having the best products and the best results in here to reduce your time on training and also to save the cost of the building. Il-Ministru Jonathan Attard qal li dan l-investiment huwa parti minn viżjoni usa biex is-settur tal-kostruzzjoni jkompli jiġi modernizzat. Fakkar fir-riformi mwettqa f'dan is-settur fosthom l-introduzzjoni tal-liċenzjar tal-kuntratturi u tal-bennejja biex ikomplu jissaħħu l-standards u r-responsabilità fis-settur tal-kostruzzjoni.